Merba tfal, illum ħanaqraw il-ktieb ta' Ġola l-Ġiraffa u t-tifla tal-kampanja. Dan huwa kitba ta' Christina Farrugia u Spiteri disinji ta' Sue Flask. Pubblikazzjoni tal-Klabb Kotba Maltin f'kollaborazzjoni mal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu. Nibdew billi naqraw il-ħarsetta. Il-ħarsetta tgħidilna: Għodwa waħda t-temp xejn ma kien sabiħ. Iddeċieda li jaqra storja l-Ġola l-Ġiraffa. Iżda din kienet storja fantastika. Tajt xi ġralhom u Ġola. Ma' min iltaqgħu u x'avventura ġdida kienet qed tistennihom. Ejja ħanaraw x'kienet l-avventura tagħhom. Waslet il-ġurnata tant mistennija minn Craig. Huwa qam ħerqan biex joħroġ jilgħab logħba ballun ma' sħabu. Iżda ġara li t-temp xejn ma kien sabiħ. X'diżappunt Craig. Craig beda jlesti għall-logħba. F'daqqa waħda beda jinstema' ir-rati karwat u bdiet nieżla x-xita ktili. Craig għamel għeddum sal-art għax ma setax joħroġ iqatta' ftit ħin ma' sħabu. Għalhekk Craig iddeċieda li jaqbad lil Ġola u jibda jaqrala storja. Kif fetaħ il-ktieb ra stampa partikolari li laqtitu. Malli mess l-istampa araw daqsxejn x'ġara. Puff! Craig u Ġola sabu ruhom fil-ktieb. Sabu ruhom għall-pleliqi mimlija fjuri kull kulur. U mhux bogħod kien jidher irħajjel. Bdew mixjin. Huma semgħu lil xi ħadd jibki. Qed tisma' bħali Ġola, staqsa Craig. Ħabta u sabta raw tifla. Weħida ħosbina. Huma ġrew lejha u minnu fih staqsewa xi ġrala. Sabu li t-tifla kellha qalba sewda. Ġola u Craig dlong xtaqu jferħuha u qalula li kienu se jqattaw il-bqija tal-ġurnata jilagħbu magħha. Ma qaltilhomx għaliex kienet imdejqa. Ġola kienet ġiraffa kurjuża. Xtaqet iddur mar-raħal xkejken li kienet tgħix fih din it-tifla. X'ħin bdew jimxu flimkien, Ġola nħażdet. Mal-art rat ħafna ħmiġ. Craig u Ġola staqsew lil ħabiba l-ġdida tagħhom. Għala kien hemm daqshekk ħmiġ. Jispjegatilhom kif in-nies ma kinux jaħsbuha darbtejn biex jaqbdu u jarmu l-ħmiġ jew l-iskart tagħhom. Fit-triq minflok fil-bramel taż-żibel. Ġola ddispjaċiha ħafna b'dan il-kliem. Kemm qed jagħmlu ħsara lill-ambjent, qalet Ġola. Dan m'għandux ikun komplit. Għandna nieħdu ħsieb l-ambjent ta' madwarna, kompla Craig. Għandi idea, qabżet Ġola. Tridu x'induru dawra mar-raħal u nnatfuh, komplit tajt. Huma qablu magħha u hekk għamlu. In-nies tar-raħal ħarġu minn djarhom jaraw x'kienu qed jagħmlu. Ftit Ġola, Craig u t-tifla ġabru l-ħmiġ kollu li kien hemm mal-art u tefgħu fil-bramel taż-żibel. In-nies tar-raħal baqgħu mistaġba u rringrazzjawhom. Qalulhom li se jimxu fuq l-eżempju tajjeb tagħhom u li mhux se jkomplu jħammġu triqathom.
X'eżempju tajjeb kienu taw tfal. Issa ferħanin bli għamlu. It-tfal u Ġola imxew sad-dar tat-tifla. Qabdu ballun taċ-ċaruta u bdew jilagħbu. Tajċ kemm ġrew wara xulxin, daħqu, qabżu u għolew. Inkomplu nilagħbu ftit ieħor, staqsit it-tifla. Iva, tridx nilagħbu dawra durella, għalilha Craig. Dawra durella, qabża zigarella, ċoff tal-bellus, ċaqċaqilu lill-arus. Bdew ikantaw flimkien. Labu kol il-passju u pizzi kanna. Naqbżu l-ħabel, staqsitom it-tifla. Iva, għajtu Craig u Ġola. Iżda malli Craig mess il-ħabel. Puff! U Ġola reġaw sabu ruhom id-dar. Bi Craig bil-ktib fideh jirrakkonta l-istorja lil Ġola. Dak il-ħin Craig ħares il-barra mit-tieqa u ra x-xemx. U ħassu kuntent wisq. Mhux biss għax ix-xita kienet waqfet, iżda għax flimkien ma' Ġola kien biddel il-burdata ta' dik it-tifla tal-kampanja. U hekk tispiċċa l-istorja tagħna tal-lum. Qed naraw il-Craig u l-Ġola kuntenti bl-avventura li għaddew minna llum. Ħanerġgħu morru lura f'dan il-ktieb. Hawnhekk dan il-ktieb isemmilna ħafna logħob tradizzjonali Malti. Hawnhekk qed jgħidilna il-logħba tal-passju u ma kantaw dawra durella, kantaw pizzi kanna u qabżu wkoll bil-ħabel u labu bil-ballun taċ-ċaruta. Dari, meta traffiku kien ferm inqas u allura kien possibbli li tfal jilagħbu fit-triqat u il-pjazzezz, kien faċli tħażżes id-disinn tal-passju fejn tixtieq permezz ta' xi biċċa ġibs jew ġebla. Illum il-passju issibu id-disinjat fil-bitħa tal-iskola jew f'xi post ta' rekreazzjoni. Il-passju kien wieħed mill-iktar logħob ippreferuti ta' missirijietna. Qabel ma kienet tintlab il-logħba, xi ħadd kellu jpinġi kaxxa u ġo fiha kien ikollha 9 kaxxi żgħar. Il-logħba tikkonsisti li min imissu jwaddab il-ġebla l-ewwel wieħed imbagħad ikompli sejjer sad-9 u jaqbes fil-kaxxi kollha mingħajr ma jirfes il-lajn. Dan huwa id-disinn tal-passju. Dan huwa l-iktar disinn popolari tal-passju li huwa dawn in-numri minn 1 u 2 f'kaxxa minduda u maqsuma ikompli bin-numri 3, 4, 5, 6 mifruxa ġo kaxxa kbira u maqsuma f'4 triangoli. Iwassal għan-numri 7 u 8 f'kaxxa oħra minduda u maqsuma. U jintemm bin-numru 9 f'parti tonda li ma parti tissimbolizza żaq il-mara waqt it-tqala għax dawn huma id-9 xhur ta' tqala. Nispera tfal li intom tafu din il-logħba tal-passju u tilagħbuha flimkien ma' sħabkom. Din hija logħba tradizzjonali. Nispera li oġbitkom din l-istorja tal-lum u terġgħu tkunu miegħi ma ddumux. Saħħa tfal!